kem darejtni ħażin biex nderri neħtieġ li nkun ħdejk kemm kien jiswili li qatt ftit attent int lil maġiri għajt affer minnos qribi kull ħin nitkellem waħdi u ndur f'nofs tal-lejl jekk mhix imħabba li għandi għalik għada xemx mhux tila tur is-sejl fejn tħobb il-qalb jimxu rijlejja għax lilek nara biss b'għajnejja tkun f'moħħi lejl u nar m'hemmx ħliefek ngħid għalija minn wiċċek nilma' ħdija din qalbi tgħix b'imħabba lik ma rridekx tinsa l-wedit nerġa' ntennilek lilek irrid int l-aqwa tama għall-isbaħ ġejjin Ersa qrib ħadd tisma' dawn il-kliem fejn tħobb il-qalb jimxu rijlejja għax lilek nara biss b'għajnejja tkun f'moħħi lejl u nar m'hemmx ħliefek ngħid għalija minn wiċċek nilma' ħdija din qalbi tgħix b'imħabba lik kont ħlomt u qont mibluħ l-imħaddam lejt bidmur finni keddejt nitrot għax rajtek sejr għal-bot fejn tħobb il-qalb jimxu rijlejja għax lilek nara biss b'għajnejja tkun f'moħħi lejl u nar m'hemmx ħliefek ngħid għalija minn wiċċek nilma' ħdija din qalbi tgħix b'imħabba lik tkun f'moħħi lejl u nar m'hemmx ħliefek ngħid għalija minn wiċċek nilma' ħdija din qalbi tgħix b'imħabba lik din qalbi tgħix b'imħabba lik din qalbi tgħix b'imħabba lik